7 xhur mill-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali bosta sindki ġodda ħadu sem f'seduta speċjali tal-Parlament li ddiskutiet il-ħidma tal-Gvern Lokali. Is-Sindku Laburista ta' Ħażabbar Jorge Grekik propona bidla fil-liġi biex anki żgħażagħ ta' 16 jew 17-il sena ikunu jistgħu jokkupaw il-kariga ta' sindku. Dan wara li fil-leġislatura li għaddiet il-Gvern emenda l-liġi biex żgħażagħ ta' 16-il sena mhux biss ikunu jistgħu jivvotaw imma anke joħorġu bħala kandidati għall-elezzjonijiet lokali. Mela qegħdin nafdaw li żgħażagħ bil-vot 16 tajna iktar ċans li żgħażagħ biex isemmaw leħinhom, imma mhux qegħdin nagħtuhom iċ-ċans biex imbagħad ikunu huma illi jmexxu l-lokalitajiet tagħna. Ġala darba lil poplu tom il-fiduċja biex imexxu u tajnihom iċ-ċans biex ikunu jmexxu l-lokalitajiet tagħna għandhom ikunu huma stess li verament imexxu l-lokalitajiet bħala kariga ta' sindku u viċi sindku. Is-Sindku Laburista tal-Imqabba Omar Farrugia wara sodisfazzjon għal fatt li l-Kunsilli Lokali reġgħu ingħataw vuċi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Saq li dan huwa mezz ieħor biex il-ħidma tal-Kunsilli tkun eqreb lejn ir-residenti. L-irwol tagħna imur lil hinn minn sempliċement tibdil ta' bozz jew inkella arranġar ta' bankina. Il-kuntatt kontinwu mar-residenti rid ikun hemmhekk ta' kuljum, importanti li dak inkomplu nsaħħuh u nkomplu nużaw il-mezzi kollha, ir-riżorsi kollha meħtieġa biex il-komunitajiet tagħna jkomplu jimxu l qudiem. L-Speaker Anġlu Farrugia qal li dawn is-seduti parlamentari b'differenza jitfgħu dawl fuq ir-riforma tal-Gvern Lokali u kif qed tolqot lill-Kunsilli u kif l-operat tagħhom jista' jkun ferm aktar trasparenti. Id-Direttur Ġenerali għall-Gvern Lokali Natalino Attard qal li l-maġġoranza tal-miżuri li kienu proposti fl-2017 għal dan il-qasam ġew implementati u l-budget tal-Gvern Lokali din is-sena jaqbes 3 miljun euro. Fl-istess ħin il-Whip Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield ħabbar li s-sindki tal-Kottonera kollha se jibda jkollhom sehem fil-Bord Amministrattiv tal-Fondazzjoni Kottonera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.